Lodwa tajba l-kulħadd lilkom miġbura hawnhekk das-santwarju u l-dawk kollha li qegħdin jitolbu magħna mill-qrib u mill-bogħod, partikolarment l-emigranti tagħna. Permezz tal-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex u permezz tat-televiżjoni UTV. Ejjew nitolbu flimkien fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun magħkom il-koll. Illum il-Knisja tiċċelebra lil Sant Injazju minn Loyola. 30 sena u jiltaqa' malla ferut. Metuha ferut. Hekk isib lill-Alla. Aħna l-koll naslu għand Ġesu xi darba jew oħra b'xi mod feruti mill-ħażin, feruti mid-dnub. Imma Alla ikbar mill-ġerħat tagħna, mill-weġat tagħna, Alla ikbar mid-dnub tagħna. Għalhekk fil-bidu tal-Qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu b'suffraġġju ta' Rita, ta' Rose u Charlie Mizzi. Nitolbu. U Alla intibat fil-Knisja tiegħek il-Sant Injazju minn Loyola biex jaħdem għat-tixrid tal-ikbar glorja tismek. Għamel li konna l-għajnuna tiegħu u nħabirku fuq l-art ħalli niksbu l-premju tal-ġenna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Fil-bidu tas-saltna ta' Ġehoakim bin Ġożija, sultan ta' Ġuda, ġiet lil Ġeremija il-kelma tal-Mulej. Hekk jgħid il-Mulej, mur u oqgħod fil-bitħa tat-tempju tal-Mulej. Kellem lill-bliet kollha ta' Ġuda li jiġu biex iqimu fit-tempju tal-Mulej. Għajdilhom il-kliem kollu li ordnajtlek tgħidilhom bla ma tħalli kelma waħda biss. Għandhom nejn jisimgħu u jerġgħu lura kull wieħed minnhom minn triqtu l-ħażina u jiena nindem mill-ħsara li biħsiebi nagħmlilhom minħabba l-ħażen ta' jemilhom. Għajdilhom, dan jgħid il-Mulej. Jekk intom ma tisimgħux minni biex timxu fuq il-liġi tiegħi li tajtkom, jiġifieri biex tisimgħu il-kliem tal-qaddej tiegħek il-profeti li jiena bla qiegħda battilkom, imma li intom ma smajtux minnhom, jien nagħmel minn dan it-tempju ħerba bħal silo u lil din il-belt nagħmel minnha wirja ta' saħħta għal ġnus kollha tad-dinja. Il-qassisin, il-profeti u il-poplu kollu semgħu lil Ġeremija jgħid dan il-kliem fit-tempju tal-Mulej. Malli Ġeremija temm jgħid kull ma l-Mulej kien ordnalu jgħid lill-poplu kollu, il-qassisin u il-profeti u il-poplu kollu qabduh u bdew jgħidu ħaqqu il-mewt. Ila ħabbart fisem il-Mulej u għedt li bħal silo għat jiġrilu dan it-tempju u li din il-belt għat issir ħerba bla nies.
U il-poplu kollu nġabar madwar Ġeremija fit-tempju tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Għas-salm inwieġbu: O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Dawk li għal xejn joboduni u ma iżjed mix-xar ta' rasi. Dawk li bil-gideb jixluni u ma b'saħħithom aktar minn għadmi. Ġaluni ir-roddak li ma sraqx. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek fnietni, it-tajjid ta' min jajjar lilek waqa' fuqi. Imma jien lilek nitlob Mulej, meta joġbok, O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas-salvazzjoni tiegħek. O Alla, weġibni fil-kobor ta' tjubitek. Il-kelma tal-Mulej tibqa' dejjem, din hi il-kelma tal-Evanġelu li kien imxandar lilkom. Il-Mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu. Beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom. U huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu mnejn ġabu dal-erf u dil-qawwa tal-għaġeb. Dan mhux bil-mastru daxxa? Ommu mhijiex dik li jisimha Marija, uħutu Ġagbu, Ġuzeppi u Xmun u Ġuda. Uħutu l-bniet mhux kollha magħna. Mnejn ġabu da kollu? U tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U hemmhekk ma għamilx ħafna mirakli minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-Mulej it-tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Vanġelu nindafu mid-dnubit tagħna. Kien hemm mument fil-ħajja tagħna. Kien hemm mument fil-ħajja tiegħi u fil-ħajja tiegħek. Meta b'xi mod jien indunajt bil-feriti li hemm fil-ħajja tiegħi, bil-weġat. Indunajt ukoll kemm Alla jħobbni. Kemm dan Alla jħobbni kif jien, għal dak li jien mhux għal dak li nagħmel. U jħobbni minkejja djufijiet, il-limiti u saħansitra dnubiet tiegħi. U kważi hemm mumenti fil-ħajja tagħna fejn aħna nistgħu ngħidu jien ħassejt li Alla qed imiss li ħajti biex infieq. Jien ħassejt li l-Mulej qiegħed jgħajjatli biex ma nibqax f'dik il-kumpanija
ħażina. Ma nibqax f'dik it-triq tal-vizzju. Ma nibqax immut fid-dnub tiegħi. Kważi kważi il-kelma talla li smajna llum Ġeremija, ibdlu t-triq tagħkom. Tibqgħux f'dik it-triq tal-ħażen. Tibqgħux fit-triq tal-mewt. Ma jixraqilkomx li tkunu hekk. Hija lajta ta' profeta lejn poplu illi ma tantx kien jagħti widen għalih. Imma l-profeta kien jibqa' jgħid, ibdel it-triq tiegħek, ibdel l-istil tal-ħajja tiegħek, ibdel il-mod li bih fil-qalb tiegħek m'hemmx paċi. Tant kien jolqothom dal-profeta li xi kultant kien iħawwadhom. Tant il-vuċi tiegħu kienet il-vuċi talla li qalu ejjew inniżluh ġobir mingħajr ilma, forsi ma nisimgħuhx. Sant'Ignazju ta' Loyola l-1491, Spanja, karriera fil-qorti ċivili. Kellu pożizzjoni kbira. Imur għall-gwerra biex jiddefendi l-Spanja l-pajjiżu u jferuh. U meta nduna bil-feriti ta' barra, ma setax jimxi, ma setax imur jiġġielet, ma setax ikompli karriera ta' ċivil. Irrifletta u qabad il-kelma talla. Nduna li dik il-waqa kienet ir-refa tiegħu. Induna li għadda minn dik l-esperjenza mess il-qiegħ biex Alla jerfu. U dakinhar dal-bniedem Ignazju minn Loyola iddeċida li jagħmel ħajtu għall-glorja t'Alla. Waqqaf il-kumpanija ta' Ġesu, il-Ġiżwiti, partikolarment iddedikati sa mill-seklu 16 għall-formazzjoni taż-żgħażagħ, l-edukazzjoni. Għal tant tagħlim fil-Knisja. Aħna wkoll bħal Sant'Ignazju ħajkun hemm mument meta inti tieqaf ma tistax tmur knisja iktar. Ma nistax inżomm kikra kafè jew kikra te f'idejja. Irrid inqabbad il xi ħadd. Jiġu mumenti meta spiritualment jien inkun staġnat. Għalfejn qed ngħix. Xi skop fiha ħajti. Għax għandi kollox imma qalbi vojta. Mnejn tiġi l-paċi u l-ferħ? Mnejn ninduna li Alla biss jagħti l-paċi tal-qalb? Dawn huma d-dumandi fundamentali li din l-Ewkaristija, din l-kelma trid tibdilna. U x'ħin jien nieqaf ninduna li għandi l-feriti. Ninduna li niġi tapinu bil-weġġat. Ninduna li mmur quddiem il-Madonna u nitloba tfejjaqni mid-dnub. Ninduna li jien ukoll issa wiċċ imwiċċ mal-mewt. Jiena fil-kju. U l-Madonna minn hawnhekk tgħidli ejja ntibni Ġesu. Meta trid. Jaċċettak kif int. Jaċċetta l-kulħadd. Jaħfer lil-midinbin. Jgħin lid-dgħajfin. Ejja Ġesu bil-problemi tiegħek u jserħek ejja għandi u jien inserraħkom. Tibżax. Ejja Ġesu anke bil-vizzji u d-dnubit tiegħek u Ġesu jgħidlek jien ikbar mill-vizzji tiegħek, jien ikbar mid-dnub tiegħek, jien ikbar mis-supervja tiegħek, jien naħfirlek ant min immorru. U mmur u ngħid imma x'inċertezza. Nisma' b'tant gwaj u tant imwiet. Anki ta' nies li huma jżar minni u jien issa ġejt nagħmel hawn, x'qed nagħmel hawn, ħadd ma maru ġien, fejn aħna sejrin, mnejn aħna ġejjin, fejn aħna qegħdin. U l-Madonna qed tgħidli il-qabar taħt riġlejja vojt. Ħarsu lejh fil-kwadru sabiħ tal-Madonna ta' Pinu. 3 Ave Marijiet għax il-qabar vojt, anke l-mewt mhix full stop għal min jemmen. Il-mewt mhix l-aħħar kelma. Aħseb wara d-dnub, aħseb wara l-vizzju, għax Alla l-iskop ta' ħajti.
Ek għall-Unjazzju ta' Antiochja, għall-ikbar glorja tiegħek. Għalik nejx, int li fejjaqt il-feriti ta' ħajti, għalik nagħti ħajti, int li tajtni kollox, għalik biss u Alla tiegħi. Bl-interċessjoni ta' Sant'Ignazju ta' Loyola, li l-mulej waqfu mill-ġirja tiegħu biex ikun jista' jieqafu internament, jew nitolbu qudiem dinja maġla. Hekk nirringrazzjaw lil Alla l-Papa Leon fil-messaġġi li qed jagħti kontinwament b'lingwaġġ ta' paċi. Talba speċjali għall-isqof tagħna Anton, is-seminaristi, il-katekisti, is-sorijiet ir-reliġjużi, il-missjonarji, biex nibqgħu nxandru ma' kullimkien il-glorja, iż-sbuħija u s-seb ta' Alla. Nitolbu. Ħafna nies jgħidulna nitolbu għalihom. Hawnhekk ikun hawn il-qrar il-ġurnata kollha għax il-Madonna xi nissejħilna fil-klinik tagħha tridna nikkonvertu. Malta għandha bżonn tikkonverti. Għadna ma ndunajniex. Jien għandi bżonn nikkonverti. U l-Madonna trid issalvana għall-konverżjoni tagħna u tal-midinbin u għall-fejqan ta' dawk li qegħdin fl-isptarijiet jew li ħadu risposta ta' mart terminali. Nitolbu ismana nitolbu mulej. Għal dawk li tilfu l-xi ħadd ta' għażiż f'inċidenti fuq il-baħar, fit-traffiku, daħlu jorqdu dalodu ma qamux. Din tista' tkun l-aħħar ġurnata tiegħi, jien li fil-kju. Madonna jiftaħ li għajnejja biex dak li nagħmel illum nagħmlu għall-glorja tiegħek. Nitolbu ismana. Nitolbu mulej. Bdejna 15-il ġurnata lejn il-qabar vojt, lejt Santa Marija, lejt tal-Assunta, kif juri dan is-santwarju. Hekk jew nitolbu f'dawn il-15-il ġurnata ngħidulhom kwindiċina bl-interċessjoni tal-Madonna waqt li ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sibit nandawru lejn l-altar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dal-mument offru talina l-kor biex fuqek tieħu d-dol ta' kuljum. Mulej fidejk jien nagħti ħajti lilek. Mulej fidejk ma dal-ħobbs u l-inbit. Mulej fidejk hawn ir-rieda tiegħek fuq dan l-altar. Hawn jien mulej, hawn jien. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ism għall-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza u Ikun joġbok mulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek fit-tifkira ta' Sant'Ignazju minn Loyola qegħdin nagħmlulek. Għaddisna fil-verità bis-saħħa ta' dawn il-misteri li inti tajtomna għajn ta' kull qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek. Nerfo lubna l-fuq. Nirfawhom lejn Iżuħaj l-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet jixraq li nfaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb. Bija
inti terġa' sejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu. U min issa diġà jdewqu id-doni li bihom għad iżejjen bit-tiġdid tad-dinja. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Qaddis. U li Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori ta' smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna flori ta' smawiet. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħataw minn raj ħibati, ħal-ħobs radd il-ħaj qasam tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid illi jibqa' dejjem id-demm illi jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi Ħabru jinħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rroddulek ħaj. Intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Rose, Charlie u l-mejtin tal-familja Mizzi, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, Sant Ignazju minn Loyola u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbibti hawnhekk għandna l-Ġesu. Ġesu li jiġi f'ħajjitna meta nindunaw li hemm il-feriti, hemm il-weġat, fejn hemm il-gidma tas-serb, u s-serb jista' jkun velenus. Imma Ġesu jiġi b'dan il-ħobs li salvana mill-velenu tas-serb. Namlu l-qalb. Intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum ħatina llum. Aħfrilna d-nubietna, palma naħfru minnu ħati għalina, daddaħħalniex fit-tiġri,
Zdeħlisna احلسنا نطلبك مولاي من كل دني آتينا في الطيبة الهنينة تياك الباċi في زميننا اك نكونوا هيلسا دايم مدنوب مهارسة من كل انكويت احنا نستناو ونتماو لنا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو Għaxtijak hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. مولاي جيسو كريستو اللي يتلا بوستلي تياك نهللكم سلم نعطيكم سلم تياي تحارش ليدنو بيتنا حارس لي الفيدة تالكنيسيا تياك أتيا سليم والعقدة اللي ينترد فيا انت اللي تعيش بالسلطن على ديم تديم Amen. باċi tal-mulej tkun dejjem U ma'kom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla talla li li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Ħaruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja għatina għatina l-paċi. Mulej Ġesu, amen. Li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tijek ma tkunx il-kundanna tijek. Iżda l-ħnina tijek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħidnu bit-tad-dinja, ħen jindawk mistidna għal din ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix. Tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. U Marija wis grazzjuża
inti l-om li zed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna natu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Nitolbu, offrejnilek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir, brat ta' ħajra kull ma inta għamilt ma' Sant'Ignazju minn Loyola. Għatina li da s-sagrifiċċju jwassalna s-sema fejn infaħru l-kobor tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa se ngħidu 3 Ave Marijiet. Ekku nżommu hawnhekk preżenti tant nies li ma jistgħux jiġu hawn, jew li huma msefrin, jew li talbuna biex nitolbu għalihom. Nitolbu għalik li qtajt qalbek mit-talb. Nitolbu għalik li qtajt qalbek minn Alla. Il-Madonna ma qetetx qalba minnek. Dawk kollha li jimbagħad iridu jidħlu fil-kappella se nagħmlu t-talb tal-ewwel jum tal-kwindiċina. Nixtieq li l-koll kemm intom qabel tmorru d-dar tidħlu fis-sagristija u takkwistaw ktieb żgħir li fih talba għal kull ġurnata ngħidula l-kwindiċina. Hawnhekk niġu 15-il erba'. Fadlilna 2 issa. Qabel il-15 ta' wissu lejt tal-Assunta, imma l-15 il-ġurnata rridu ngħixuhom. U allura ktejjeb żgħir għal ftit minuti kuljum eħejjina għal-lejt tal-Madonna. Nfakkarkom li dalgħodu fl-10:30 mis-Santwarju ta' Pinu ikun qed jixxandar fuq l-istazzjoni UTV tat-televiżjoni il-programm minn ta' Pinu, il-programm Ejja. Għada l-ewwel sibt tax-xahar nistiednu partikolarment lill-irġiel. Qed noħolqu grupp ta' irġiel li jingħaqdu kull ewwel sibt tax-xahar, ġibu l-kuruna tar-Rużarju, flimkien Ġesu Ewkaristija, flimkien quddiem Ġesu Ewkaristija, nitolbu dak li wedet il-Madonna għall-ewwel sibt tax-xahar. Xerdu l-kelma ħalli ninġabru hawnhekk propju kull ewwel sibt tax-xahar fil-5:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. O Marija u zgrazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna natu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj lill-Alla. Lilek Alla, paċqa jinsemmulek, xlin triċi l-odma, l-għandjana n-nulek,